inkella kif ħana melina ħanpoġġi idea fuq il-kelma tal-bulej, dan huwa l-patt tiegħu u l-weda tiegħu. U kulħadd jgħid warajja, Miss Qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi tal-grazzja tiegħek. Grazzi tal-Ispiritu Santu li għallimni, jilluminani u jagħtini revelazzjoni. Mulej nemmen b'qalbi kollha li inti għandek kelma lija, għandek fejqana lija, għandek barkita lija. U li mhux b'kombinazzjoni li qed nisma' din il-kelma illum. Għallimni, trasformani u nfidli qalbi mulej Qaddis. Grazzi li inti ġejb din id-dinja biex jien inkun meħlus. U hekk jien l-lum f'isem Ġesu Kristu. Għal glorja tiegħek Missier. Amen. Halleluja. Poġġi bil-qiegħda. Ejt il-dak teħdejk. M'intix ħadeq pal-istess wara dan il-messaġġ. Issa jekk ħadkun xi aħjar jew għar jiddependi minnek. L-aħjar. Morru fi ktib ta' Salmi 32. Salmi 32. 32. Illum ħan nitkellem fuq xi ħaġa li it-tema tagħha ta' spiss nindirizzawa, ma llum ħan noħodha minn punto di vista daqsxejn differenti. Kemm hawn minnkom qatt ma qrajtu l-Bibja? Qatt ma qrajtu jew qatt ma qrajtu l-Evanġelju, qatt ma qrajtu xejn mill-Bibja, li dek qatt ma qrajt xejn mill-kelma. Mela kollha kemm intkom qrajtu xi darba l-kelma xi ftit jew wisq u anke min ma jaqraħiex għalkemm ninkoraġikom biex taqrawha, però nemmen li ovvjament ħafna minnkom smajtu bosta siltiet mill-kelma. U hemm xi ħaġa partikolari li l-mulej poġġieli fuq qalbi biex nitkellem daqsxejn fuq għal-lejla. U hija xi ħaġa li pjuttost ta' spiss tant nisimgħu fuqha li noħduha for granted. Però fil-Ministeru ta' Ġesu Kristu kienet l-ewwel ħaġa li kien jindirizza ma' kull mi kien jintaqa'. Hija l-ewwel ħaġa li Ġesu kien jindirizza ma' kull min kien jiltaqa'. Morru fil-Salmi 32. Halleluja. Vers wieħed. Kulħadd jgħid warajja, Spiritu Santu kellimni, illuminani u grazzi li inti preparaj din il-kelma għalija. Il-lejla hawnhekk fl-Ispiritu tiegħi il-mulej poġġi li f'qalbi hawn min hawn il-lejla ġej, raġel anka mara li għandek ħafna toqol ta' gilt u ħtija f'qalbek. Forsi mhux ħanejlek tolli jdejk, imma jekk titolli jdejk jgħidli jiena hawnhekk il-lejla ġejt ħafna gilt. ħafna taqal, qoli dejk, għaw ġaħat tħossok għek ġejt imtaqqal lejla, b'toqol, f'qalbek, qoli dejk. Gilt, ħafna gilt. Għandna tlieta minn nies qed jollu jdejhom. Għaw ġaħat tiktar forsi tistħi tolli dejk. Tħossok, amen, grazzi Ġesu. Salm 32 vers 1, isimgħu issir xi dajt il-kelma. Bil-Malti l-ewwel tgħid ta' maskil ta' David maskil, u mbagħad vers 2 jgħid hekk. Ħini il-bniedem li ħtijietu huma maghfura. Ħini u għal-bniedem li ħtijietu huma maghfura. Kulħadd jgħidha warajja, ħini l-bniedem li ħtijietu huma maghfura. Li għandu d-dnub tiegħu mistura hawnhekk bl-Ingliż, bil-Malti, bil-Ingliż jiġifieri covered, tgħidlek covered. Issa ħana għamilkom naqxej ta' kunġett malaj. Fit-Testament il-qadim il-dnub kien jiġi covered. Ma kienx jiġi per se mnaddaf. Ġifieri għalhekk kien dak il-jum jgħidulu Jom Kippur. Kemm għamilkom ġej smajtu fi Jom Kippur. Il-Jom Kippur ġifieri il-jum li dnubieta kien jiġu mottija. Fit-Testament, ġifieri il-maħfra fit-Testament il-qadim tissemma ma kienet differenti. Kien id-dnub tiegħek maħfur. Imma mhux maħsul imneħħi minn quddiemek. Id-dnub tiegħek illum fit-Testament il-ġdid mhuwiex biss motti, infatti mhux aktar motti, huwa totalment eradikat. Imneħħi minn quddiem Alla għalik. Qed tifhimni? Għalhekk issa l-Iskrittura tajt b'mod profetiku ħin il-bniedem li ħtijietu maħfura. Number 1, il-kelma ħini xi tfisser? Imbierek. Imma l-kelma imbierek xi tfisser?
iffavorit mill-mulej. Il-kelma mbirek tfisser ta' min jgħira lik. Ba tagħmel sens bil-Malti, għax bil-Ingliż tgħidek kara. Enviably blessed. Enviably to be envied. Issa jiena u inti ma ngħidu għal ħadd m'għandek għalfejn tgħira għal ħadd, għax dak li l-mulej jagħmel għalija jagħmel għal ħija. Amen. Imma meta l-mulej jgħidlek imbirek ħieni, tfisser li inti ta' min bniedem li tant inti favorit li ta' min jgħira lik. Issa m'għandux ikun Kristjan ieħor li jgħira sewwa. Imma daqshekk inti favorit. U l-kelma maħfur, importanti ħan nifhmu għadi mill-ewwel, il-kelma maħfur tfisser li inti issa ġejt irreleasjat. Irreleasjat, to be released. Maħfur. Importanti di. Illum l-ewwel ma ħanitkellem forsi fuq 3 punti tal-maħfra. Imma l-ewwel ma ħanitkellem hija din. Ġesu illum qed jqallmu lej poġġi li f'qalbi jgħidilhom hemm ħafna li għandhom bżonn jisimgħu u anke bosta li forsi qed isegwu fuq il-YouTube hija li l-mulej qallek int maħfur. Int irreleasjat. Int maħfur. Maħfur minn xiex. Xi tfisser niġi maħfur? Għax nisimgħu ħafna l-maħfra. All right. Li tismagħha mod u tajjeb li tapplika xi oħra. Imma ħanibdew minn din il-punto di vista l-ewwel. Il-mulej ma' min kull min jintaqa' l-ewwel ħaġa x'kien jgħidilhom. Mur dnubietek maħfura. Għaliex kien jgħidilhom hekk il-mulej. X'inhu għaliex kien daqshekk importanti li Ġesu jgħidha u għaliex kien daqshekk importanti li n-nies jisimgħuha. Ftakar Ġesu f'Ġwanni kapitlu 1 jissemma huwa l-ħaruf li ineħħi mhux jagħti ineħħi id-dnub tad-dinja, għaż id-dnubiet terġa' tgħidlek, id-dnub, the-sin nature terġa' mhux biss the-sinning. Ovvjament, once li inti m'għandekx in-natura issa tad-dnub, issa li tidneb huwa għażla f'idejk, believe it or not. Ftakar aħna dan il-weekend kellimna fuq x'kellimna nar weekend. Nar is-sib fuq xi xkellimkom jiena. Hawn xi ħadd jiftakar? Għax jien insejt. Hawn xi ħadd jiftakar fuq x'kellimna nar is-sib. Come on, bis-seta. Qedtilkom kif li inti avolja Kristjan xorta tibqa' bil-libertà tal-għażla. Meta inti ssir Kristjan ma ssirx papitta. Għalhekk inti, pereżempju f'Luqa kapitlu 9, illum kien il-passaġġ li naqrajt ma' tfal tiegħi. Ġesu jitkellem fejn jgħidilhom li kull min irid jimxi warajja irid jerfa' salibu kull jum. Kull jum irid jiġħad lilek innifsek. Ħanejlek għaliex, għax inti llum ħabli tiġħad lilek innifsek, u għadha terġa' tiġbor kollox terġa' tborġhom lura minn fejn kont. Qed tifhmu, interessanti di, għax mhux fil-passjaġġi kollha tgħidha di, għax ċertu passaġġi ħallu ċertu dettall barra. Imma dan huwa dettall importanti għalik li inti Kristjan ġed tissalva. Li inti jekk ħadd imxi wara Kristu, mhux tgħid le xi darba qrajt tal-Bibja jiena kemm nintaqa' magħhom dawk in-nies. Taqrajta xi darba l-Bibja, ma dik xi lejdi ber taqra tisbiġġiha. Kull jum titaqra l-kelma. Jon kellejna kont naħfer kont taħfer. Xiġifieri kont taħfer. Issa m'għandek ġifieri issa ġbart kollox, qed tiġvi tabbi kollox issa. Ftakar il-kelma maħfra tfisser li inti irreleasjat. Alla lilek irreleasjak ta. Taf li inti irreleasjat. Taf li inti llum ma baqalekx iktar dejn quddiem Alla. Taf li Alla dak li qed jgħid. Taf li Alla dak li bagħtek tipritka. Taf li inti llum meħlus. Mela meta aħna nħossuna ħażin, meta aħna nħossuna guilty, ħatja, għaliex int tħossok ħażin. Issa naf li hemm dnubiet li aħna nagħmlu kuljum. Ma jfissirx, issa ovvjament hemm il-ħajja ta' dnub mhux nitkellem fuq dik. Ħatkellem li anke għal bniedem li qed jgħix għal mulej. Kristjan, iħobb l-Alla u jħossu guilty. Għaliex qed tħossu guilty? Inti m'għandekx tħossok guilty jekk inti tifhem dan il-kunċett li Alla qallek int maħfur, int irreleasjat, int ġej maħlul. Fit-talba tal-missierna li ħafna nies jitolbu, ħafna fuqha bl-amment, xtajt? Missierna,
li inti fi żmewwi, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk ukoll fuq kun l-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna l-nubitna bħalma naħfru li minnu ħatalina. Issa dik Ġesu talaba, dik hija talba li Ġesu taqgħu wkoll mhux biss talaba. Ġesu s-saltna tiegħu ġaba, il-ħobż ġabu, il-pjan tal-lawet u ġabu fuq din id-dinja. Nubietna ħafirhomna. Sewwa, u bad fl-aħħar ukoll aħna fl-istess kontest ngħidu dak li jgħidilna Ġesu aħfrinna bħal ma naħfru ħana sala li aktar tard. Mara mill-ewwel ma inti tkun taf u ddaħħalha fil-pedamenti ta' moħħok hija di li inti ġejt irrelisjat, inti ġejt maħfur. Morru fi Ktieb ta' Luqa kapitlu 24. Inti anke bħala Kristjan, kemm hawn minnkom għamiltu żbalji bħala Kristjan? U għamiltu d-nubiet bħala Kristjan. Kif jista' jkun inti tħobb il-Kristu tagħmel d-nubiet? All right, once again, ħan id-disċernu differenza bej tagħmel nubiet u tgħix fid-nub. Imma l-biċċa kbira tal-Kristjani, il-biċċa kbira li jiġu Kristjani Fellowship River of Love, jew anke komunitajiet oħrajn. Il-biċċa kbira ma jgħixux fid-nub, il-biċċa kbira jidimbu ma mhux jgħixu fid-nub, kemm minnkom għamiltu d-nub illum. Għasandi għalfejn saqsikom għax kollha jew fil-ħsieb, jew flijiet, jew anke dak li inqast tagħmel. Kemm hawn minna pereżempju tgħid li jiena m'għadniex nara pornografija, m'għadniex nieħu droga, m'għadniex immur man-nisa, issa qed inkun bravu, imma pereżempju l-mulej għalek pereżempju murejn il-dik u int m'għamiltix. Dak xi jiġi. Nub. Tifhmu? Aħna bħalma diżobbedjenza u diżobbedjenza hija dnub għaliex għax hemm dak id-dnub tal-ommissjoni, id-dnub tal-kommissjoni. Sewwa hemm id-dnub dak li aħna għamilna ħażin u hemm id-dnub li hemm ċertu affarijiet li għalina l-mulej biex nagħmlu ma nagħmluhomx. Qed tifhmu? Mela jiena u inti, all right, maħniex qed nimdimbu konxjament. Ma xkultan nidimbu bl-injoranza tafu. Fi Ktieb ta' Lut kapitlu 9, Ġesu jgħidilna li meta ħafrina d-nubietna, mhux ħafillek id-nubiet biss li inti taf bihom, anke ħafillek id-nubiet li inti għamilt fl-injoranza u ħasaf li għamiltu. Jaqbillek, għax mur minn għalik, inti mur ħadmur il-ġenna qoddim il-mulej u jgħidlek daw ma għamilt sorry għalihom. Għax il-mulej jgħidlek li jiena ħfirtlek mhux biss id-dnub li inti taf bih, pereżempju jekk inti għamilt adulteru inti taf bih. Għara, xijat namela, da kif spiċata? Sawa, jekk inti gdibt, inti taf bi. Sawa, imma hemm nubiet li inti għaskun taf. Kemm minnkom ġili jinnaf, xaħat weġġek u laqqas jinnaf għandu xjil li weġġek. Jew int bil-kontra, int weġġajt il-ħaddieħor u jgħidlek int bint taf li għamilt li jekk. Ija, li l-bisseta tajt, għas naftaħi. Tifhem? Jiġifieri inti tkun qed jista' tkun qed tonqos għastaf. Imma Ġesu jgħidlek li dawk id-nubiet huma maħfura. Għalhekk l-ewwel isimgħuna f'Luqa kapitlu 24. Waħda mill-affarijiet li l-għadu iżomm maħkum ma' ħafna Kristjani huma din number 1 ma jafux li huma maħfura. Sar il-weekend li għadda, brother li jiġi hawnhekk il-komunità ma nafx hekk jagħtaw illum mhux ħansejjaħlu bismu. Imma anke oħrajn ta' spiss jgħiduli li kun saqsikom, kun onesti miegħi lejla, kun onesti. Kemm minnkom li intom Kristjani, għoli dejk, kemm inti Kristjan, għoli dejk. Għaw xi ħadd mollix dejk għax m'intix Kristjan. Issa jekk m'intix Kristjan għandek kull dritt, dowwari. Jekk m'intix Kristjan, għoli dejk, jekk m'intix Kristjan. Għandek kull dritt, jekk m'intix Kristjan mhux għedek kun Kristjan bil-fors, mhux kull min jiġi bil-fors River of Love bil-fors ikun Kristjan. Ovvjament tħalli l-Kristjani jisimgħu il-kelma talla xinkella jara l-exit sign. Imma jekk inti tista' tiġi u ma temminx kelma li qed jingħad, favori tiegħek, basta toqgħod kwiet, u f'postok u nħalluk tisma' tibżax. Sewwa, imma għamaw ħadd li mhux Kristjan, hawn kollha Kristjani. Sewwa, mela la intom kollha Kristjani, kemm inkom ġieli ħasejtuhom ħażin, jew staqiddu bitajtu li jekk intomx maħfura mid-nubitkom, kunu onesti għolitkom. Jekk ollu jdejkom, ġili d-dubetajt jekk inti d-nubek kux veri maħfur. Taraw madwar għu għat nkunu onesti, da. Bej wetu iħor 1/3 forsi tal-kongregazzjoni għaw prezenti. Dik hija ħaġa reali. Mela, illum il-mulej jridek li inti kollok revelazzjoni li la inti vera raft il-Kristu bħala s-sejte u s-salvatur tijak dnubek maħfur.
Dnubek maħfur. Dnubek maħfur. Dnubek maħfur. Allura pastor, meta inti ma tinnix il-ġimgħa l-oħra li l-ġudizzju ħajibda mid-dar talla? Użgur, l-ewwel Pietru kapitlu 4 vers 17 u 18. Użgur, imma dik mhux fuq kwistjoni ta' salvazzjoni, dik hija fuq kwistjoni jekk kan tkunx f'level A, level B jew level C. Jew bil-kontra. Sewa? Għal rigward ta' salvazzjoni, m'intix ħadd tkun tiffaċċja lil Kristu rigward il-premijiet ta' ħajtek għax m'għandekx premijiet. Sewwa, hemm dak il-periklu li tkellimna fuq u semmejna fejn għandek Kristjan jekk ikompli jidimbu Lut kapitlu 10 vers 25 il-qudiem fejn jekk inti tkompli tidneb wara li rċivejt l-arfin tal-verità, sewwa inti tista' tpoġġilek innifsek fil-periklu li tintilef. U r-raġuni għednija għax inti spiritu għandek ruħ u tgħix Ġerusalem. Morru waraw il-preaching ta' narisib li għadda. Fuq li Alla jridna li aħna ngħixu qaddisa. Għalhekk nerġgħu wissikkom intom kollha preżenti li ma tħallu l-ebda eruq ta' xiex. Ta' xiex. L-ebda eruq ta' xiex. Imrar f'qalbek. Għax believe it or not, fil-ktib tal-Lut kapitlu 12 vers 14 u 15 għal kemm Kristu anka permezz tal-apostli iwissina fuq bosta dnubiet Galatin kapitlu 5, Kolossin kapitlu 2, kapitlu 3, l-ewwel Korintin kapitlu 6 jgħidlek min jagħmel dawn l-affarijiet kollha ma żgur ma jridx is-saltna talla u qed jitkellem mal-Kristjani, ma believe it or not rigward id-dosija Pawlu qed jitkellem fuq l-imrar. Għodu attenti għax min ikollu l-imrar f'qalbu. Ma huwiex qaddis u jekk ma tkunx qaddis ma tistax tara l-ewwel ċalla. Mhux qed ngħidlek mela dnubi rajt l-oħrajn kompli jagħmilhom, ma believe it or not. Bħalma ġieli tkellimna u għad irid nitkellem fuqhom li hemm dnubiet tal-ġisem u hemm dnubiet tal-qalb. Ftakru għadi. Amme min jekk inti għandek problema għax tħobb tiekol ħafna u Alla tgħidlek isma' r-regola kif tiekol, dak dnub. Huwa mhux Alla tgħidlek li huwa tajjeb, imma dnub tal-ġisem. Hemm mbagħad dnubiet li jistgħu jħassruk bħalma tgħid fil-ktib tal-Lut kapitlu 12 vers 14 u 15 li l-Bibja tgħidlek inniġsuk. Mhux hekk tgħid? Rajnija qalbi tiegħi. Sewwa, imma apparti minn dak kollu, sewwa l-iskrittura tgħid morru fil-ktib ta' Luqa kapitlu 24. L-imrar, għoddu attenti mill-imrar. Għax il-Bibja tgħidlek li min iżomm l-imrar f'qalbu ma jistax jara wiċċ Alla. U x'għandu x'jaqsam mal-imrar? L-imrar ma xiex għandu x'jaqsam. Mal-maħfra. Taf x'inhu imrar? Li inti trid tħallas dak li għamiltli. Jew inqast tagħmilli, jew minn għalija li inta għamiltu wara kollox. Il-imrar tfisser li inta tbaqalek id-dejn miegħi. Means you owe me. Dak huwa l-imrar. Kemm minnkom tixtiequ li intom Alla jħallaskom? Barkit. Alla mhux qed jistenna li intom tħallsu għal nubietkom. Għax kieku kien ikun bat il-Ġesu Kristu għal xejn. Għax kien Ġesu Kristu li ħallas għal dnubek. Sewwa, mela Alla jrid iħallsek u għalhekk hemm il-premijiet, għalhekk hemm il-barkiet. U believe it or not, ħafna barkiet u ħafna premijiet mhumiex b'mertu tiegħek. U b'mertu dal-grazzja ta' Kristu. Hemm barkiet, għax hemm ħafna barkiet li huma wkoll skont kemm inti tobdi. Sewwa, jekk hemm ċertu obbedien, jekk inti jekk ħantik eżempju żgħir. Jekk Alla jgħidlek inti mur ħal-qormi. Ħal-qormi job u inti dal-job ħajsir tiegħek u ħajkollok ix-xewqat ta' qalbek għal dan il-job. Jekk inti ma tobdijiex dik, dak il-job isir tiegħek. Mela hemm barkiet marbuta mal-obbedjenza wkoll. Imma hemm ħafna barkiet li aħna nirċievu, pereżempju bħal fejqan. Maħfra tad-nubiet, ħelsin, daw kollha kawna barkiet. Huma permezz ta' mertu ta' x'għamel Ġesu Kristu għalik u għalija. Amen.
Halleluja. Issa Luqa kapitlu 24, nettilkom xi 4 darbiet, hux. Vers 44. Isimha huwa interessanti. Imbagħad Ġesu qalilhom Luqa narajnu. Okay. Meta kont għadni magħkom qedtilkom dawn il-kelmiet. Jeħtieġ li jseħħ kull man kiteb fuq il-liġi ta' Mosè, il-profeti u s-salmi, u mbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-iskrittura. Jiġifieri huwa possibbli li inti tkun qed taqra l-iskrittura mod qed tifhem xejn. Għalhekk is-saltna hija mibnija fuq ir-revelazzjoni mhux fuq l-informazzjoni. Għalhekk għandek knejjes li għamilt artiklu, ma nafx kemm minnkom rajtuh fuq il-Facebook din il-ġimgħa. Il-patetiku jikkritika il-profetiku. L-apostasi jikkritika l-apostoliku. Il-kelma ta' dubju jikkritikaw il-kelma tal-fidi. Bl-Inglis id-dur iktar. So, the loser criticizes the winner. The dead criticizes the living. Amen. Allora, u vera. Tifsejkom għalix? Għad naqraw l-istess Bibja, ma m'għandniex l-istess rivelazzjoni. Li kieku verament kulħadd għandu r-rivelazzjoni tal-kelma, mela kieku nibdew bil-Lut stess, li suppost tarfu l-Kristu. Sawa? U Ġesu jgħidilhom Ġwanni kapitlu 5 vers 29, jgħidilhom intom fitxu l-iskrittura, taqrawha, anzi dawk aħjar minnek u minni, għax dak kienu jinkdbuha. Kienu jikkopjaw Bibja. U fiha taħsbu li għandkom il-ħajja ta' dejjem. Imma hija din l-iskrittura stess li intom tikdbu taqraw u tistudjaw qed tgħidilkom fuq u li intom xarawni. Hello, anybody home? Għaliex għax tirrikjedi rivelazzjoni. U r-rivelazzjoni lil min tingħata? Lil min jistudja? Le. L-istudja tajjeb, imma ma tirċivist rivelazzjoni għax tistudja. Lil min ta' rivelazzjoni għax inti tiġi l-fellowship u tajjeb u għadmir ta' minnu Kristjan bis-serju. Il-komunità f'Kristu hija ħaġa li Ġesu. Ir-revelazzjoni tiġi mogħtija Ġesu qal lil dawk li huma ċkejkni. Lilhom tiġi mogħti r-revelazzjoni tas-saltna. Lillum li ġifieri. Lillum li. Amen. U qalilhom hekk kien miktub fuq il-Messija jibgħat li fit-tliet jum iqum mill-imwiet. U l-indiema għal-maħfra tad-nubiet tixxandar. X'tiri? X'bathom jagħmlu Ġesu? Ixandru l-indiema għal-maħfra tad-nubiet. Fismu l-ġnus kollha. Ibda minn Ġerusalem. Intom xuta dan u jiena araw imbagħad nibgħat fuqkom il dak li wieħed mill-missier, imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Kull fejn mar Ġesu l-ewwel m'għamel qal kun maħfur minn nubietek. Għandna bosta passaġġi ma ħanaraw għalmenu wieħed, mur araw wieħed Luqa kapitlu 5. Luqa 5, ħanaraw għalmenu wieħed. Vers 18. U ġew xi irġieli ġorru wieħed mifluġ fuq il-mitraħ u ma bdew ifittxu li jdaħluh ġewwa u jqedwulu qudiemu. Iżda minħabba l-folla ma sabux minn fejn jistgħu jidħlu bih. Għalhekk telgħu fuq il-bejt u niżluh bil-mitraħ kollox minn bejn ix-xorok f'nofs in-nies quddiem Ġesu. Meta ura l-fidi tagħhom qallu ħabib. Oqgħod attent li ma tmurx ja ħasra tiġijar. Għallux hekk. Ġesu ra l-fidi tagħhom, ura l-fidi tiegħu. Kemm minnkom inkunu jien naf tkun f'xi mitra, ma tiflaħx, muġġieħ kollok, u kollok aptit in-nies joqogħdu jerfgħu u jnażluk minn ġol bejt u tispiċċa tirriskja għadak il-ħabel u tispiċċa tieħu xi tisbita u tiġiha. Ġifieri biex inti tgħaddi minn dak kollu tkollok il-fidi.
U Ġesu qallu, ħabib, dnubietek maħfura. Ġesu seta qallu il-marda tiegħek mi problema xejn qumu nfejjaq. Seta qallu isma' inti naf li kellek problema l-ġenituri rreġettawk tħabbix rasek everything is gonna be okay. Yo man. Kemm il-darba naraw fil-Vanġellu Ġesu jgħid lil xi ħadd dnubek maħfur. Illejla l-mulej jgħid lil xi ħadd minnkom tibqax imtaqqal dnubek maħfur. Pastor imma jiena kont Kristjan u affixta u kont naf x'jiena nagħmel u affixta xorta. Titngħidilkom is-sigriet tgħidu lil ħadd. Alla ra il-futur tiegħek. Anka x'kont se tagħmel u għallek int maħfur. Kemm minnkom rajtu Narnia, l-ewwel wieħed Narnia. Tiftakru meta dawk l-tliet atturi John, Peter, l-oħra x'kien jisimha Mary hux. U iż-żgħir it-tradixxa lil-ħutu għax mar ma s-saħħara l-bajda. Insomma, u anke daħħalhom fit-trabil. U Aslan Liljun li jirrappreżenta lil Kristu għamel waħdek. Daħlu fil-kamp, ma nafux għalulu, ma nafux Ġesu, għax dak jirrappreżenta l-Ġesu, Aslan, ma nafux għallu, però naf li dak ħareġ mill-kamp kontent, meħlus, ħajja ġdida. U meta ħuħ il-kbir għallu Aslan, għallu dak taf x'għamilna? Għallu, it's done. I took care of it. La jina id-diljat magħha ma rridx nisma' kelma oħra. ħafna minnkom il-mulej jgħidlek il-lejla kemm ħaddum tpoġġi d-dnub tiegħek qudiemi. Kemm ħaddum tferi lilek innifsek b'dak li għamilt fil-passat. Il-passat għadda. U l-għadu xi jridek? Iridek dak li Ġesu ħelsek minnu, iridek terġa' tiġibru. Tpoġġi fuqek ħajerġa' jtaqlek. Meta inti tibqa' tħares lejn il-passat ta' x'ġara ma ġarax, x'għamilt, fejn inqast, fejn dnibt, l-għadu int qed tpaxxih għax qatt min tiser tara il-futur li Kristu għandu għalik. Trid ngħidilkom aħwa. Alla għandu pjan għal ħajtek. U Alla qal li l-pjan għal ħajtek ħajwettqu. Issa, tgħidli imma jien għamiltek u jien għamiltek. Ftakar meta Alla qallek jien għandi pjan għal ħajtek tiġġarra l-futur tiegħek. Alla huwa kbir biżżejjed li jekk inti ssib it-triq ta' ħal-qormi jew it-triq ta' x'lim triq iblokkaw, brother. X'isima? Li dom tiegħu kwart biex niġi għamilhom. Jekk it-triq ta' Regional Road hija blokkjata, tħabbix rasek aqbad it-triq tal-Marsa u għaddi minn taħt u xorta tasal fejn ħarridu waslek jien. U intom mawxud minnkom għandkom it-triq ta' Regional Road li l-mulej kienet fuqha ibblukjajtuha jew ibblukjaw ilkom. Imma l-mulej x'ħad taħseb li għamel mulej? Il-għallox bieċi ġradġan d-desu. Kif kissinna l-plan, da kif kissinna l-pjana, xan għamlu sa? U l-molej jgħidlek, aqbat it-triq tal-Marsa, inżel man roundabout, aqbat il-nizla, mbatem tal-oħra u ħatazal eżattament fi ridejji. U tebżax, jekk anka taħseb li ħatasal tard, xorta ħatkun on my time. Halleluja! Għax Alla huwa kbir biżżejjed
li jista' jagħmel da kollu, amen. Allura illum daħħala fil-pedamenti ta' moħħok. Jiena maħfur. Jiena maħfur. Jiena maħfur. Hemm passaġġ fil-ktieb ta' Ġwanni li l-ħbib tagħna Kattolċi ta' spiss jikkwotaw u naħseb tafu għalli ngħid. Ġwanni ħanarilkom malajr. Imma fejn Ġesu li d-disċipli għallilhom hekk ara, id-dnubiet li intom taħfru jiġu maħfura. U d-dnubiet li intom iżommu jiġu miżmuma. Isimgħuni naqra aħwa. L-iskrittura dejjem tinterpreta l-iskrittura. Mela number 1, imkien fil-Bibja ma naraw xi apostlu iqarar lil xi ħadd. Żgur, ma tarax xi apostlu. Sewwa, issa ħanamilkom naqas punt. Minix 100% kontra l-qrar. X'jiġifieri l-qrar? Jiġifieri jekk int għandek bżonn titkellem u toħroġ dak li għandek fuq l-istonku, għandek bżonn titkellem ma' xi ħadd. Sewwa fuq hekk għandek bżonn. Hija xi ħaġa tajba li tagħmilha. Sewwa, jiġifieri hemm kunċett ħelti u anke fil-komunità nagħmlu għalhekk inti tiġi tkellem miegħi jew ma xi ħadd iktar matul fil-mulej biex tiftaħ qalbek. Mhux għax jiena Gordon John ma xi naħfillek id-nubietek, imma Gordon John ma nxej peress li jiena mibgħut u għaddit mid-disċipli bħalkom, inti biex ngħidlek nubietek maħfura. Le ħanqod ngħidlek ħanżommhom login. No, thank you. Mhux ovvja. Mela laħa fil-Kristu, sewwa u inti ġejt għandi biex jiftaħ qalbek biex inti s-siplajnuna u tirri li sjad, Ġesu tafx qalli biex ngħidlek, int maħfur. That's it. Amen. U inti x'tiġi? Meħlus. Tiġi meħlus. Għalhekk Ġesu qalulhom morru xandru il-bxara u l-indima tal-maħfra nat-nubiet. Halleluja. U ħafna minn, believe it or not, ħafna minn nies taf għaliex ma jiġux il-fellowship. Tidnejlek għaliex ħafna nies illum mhux qegħdin River of Love li telqu minn fellowship. Mhux għax ma taġomx il-qmis ta' Gordon Ġamanxe, mhux għax ma jaħsbux li naħel u gustus biżejjed, m'għandux x'jaqsam xejn, għax dak m'għandux dubju fuq. Le, ħafna minnhom tidnejlek għaliex ma jiġux. Għax huma mtaqla u ma jħossuhomx denji. Għax għafġu issa. Għamlu xi taffiġa. U issa jibdew issa ħammur il-fellowship bħala menxin ipokrita. Il-kelma ipokrita min jgħidilek il-missier tas-sema. Jew l-akkużatur tal-aħwa. Jew id-demonju biex jaqtalek qalbek. Għax il-missier dejjem irid jibnik. Imma xitan dejjem irid ikisrek. U għalhekk huwa importanti dan il-messaġġ. Morru jgħidulhom il-aħwa, morru jgħidulhom il-dawk li żgarraw, morru jgħidulha dik li għamlet baby ieħor. It's okay. Id-dub qatt ma jiġi ġustifikat, imma dejjem jiġi maħfur. Halleluja. Il-dak li jinnafraġan inqabad fid-droga. U issa, pastor, jina kont għamilt weda li mux ħammisa droga u ġajt missajta. Mux tajjeb, imma l-mulej għallek, int maħfur. Il-dak li neġa waqaf il-pornografija. Pastor, kont nħlis jaħasra minna, kont ħiles. U kien hemm xi ħaġa fuq il-Facebook u raġat waqqatni. Issa ma nistax niġi l-fellowship inħossni ipokrita. Min qed jgħidulek dak il-vewċi? Min qed jgħidlek li int ipokrita? Ix-xitan, l-akkużatur tal-aħwa, biex kisser, joqtol u jfarrak. Imma Ġesu qallek jiena ġejt biex inti jkollok il-ħajja u l-ħajja bl-abbondanza. Kun maħfur minnu be. Halleluja. Iġġor xiktar it-toqol tiegħek. Għalhekk inti aħna meta nitolbu jew ġili ngħidu jew nirreferu għaliha talba tal-li ngħidu talba tal-missierna. Aħna ngħidu aħfrinna id-nubit tagħna. Però propjament, taf x'inhi l-kelma propja? Aħfrinna d-dejn tagħna. Għalhekk bl-Ingliż jgħidlek forgive us our debts. Id-djun. Għax jiena kulħadd fid-dinja għandu d-dejn mal-Alla. Id-differenti bejnek u bejnhom huwa li int araft li Alla qallek you're forgiven. Int maħfur. Għax issa dak li inti id-nub li qatt tagħmilt, jiena ħfirtulek.
kun maħfur. Issa la tkun maħfur. Tidnejdilkom minn ħafna nies li jmorru sptarijiet mentali. X'in il-problema? Toqol, kundanna u guilt. Għax ħasbu li Alla mhux ħajaħfirlhom dnubithom. Jew jaħsbu li mhux vera dnubithom huma maħfura. Let me declare it today before all heaven, all earth, all principalities, demons and authorities. Let me declare it fuq l-awtorità tal-kelma qaddisa tal-Alla u Alla ma qatt ma jidneb. Li dnubietek huma kollha maħfura. Int maħfur. Mur! Kun ħieles! Halleluja! Il-mulej ġi biex inti tkun ħieles. U ħafna huma marbuta fid-dnub tat-toqol, tal-guilt. Halleluja! Il-mulej jħobbok aħwa. Il-mulej jħobbok. Alla qatt ma qabel ma jaqta' qalbu minnek. Darba kien hemm ġuvnot kien għadu teenager. U l-papa tiegħu dejjem kien jarah fis-sakra. Jajjat mal-mama. Jitratta ħażin. Darba minnhom il-papa tiegħu ġie id-dar fis-sakra. U olla jdejh fuq il-mama u dan it-teenager daħal bejnu u bejn missieru bejn ommu u missieru biex jaqbeż għall-ommu. U missieru beda jagħti lilu u għallu qbiż lil barra, għallu ma rridekx tidħol iktar law ġew u jekk tidħol noqtlok. Da ħarab, imbikken, riġettat, imkisser. Imkisser diġà kif is-sitwazzjoni kienet tiġi fil-familja u mkisser issa li ġie imkeċċi minn daru minn missieru. U maru lest biex jaqbes. ħajaqbes, ħajmur jagħti ħajtu. U jisma' vuċi tgħidlu. Taqbis. Ħallini nkun jien missierek u nkun jien il-ħabib tiegħek. Dan waqaf ma qabis, ma kienx Kristjan u laqqas kien reliġjuż. U ma nafx iċċassa minn fejn ġie dik il-vuċi. Ma żmien kiber jobot jabborri lil missieru. Sar kriminal. Darba minnhom sab il-Kristu u ftakkar fil-vuċi li darba sab. U taħajtu lil Kristu. Għamel snin twal jobodu lil missieru. U fl-aħħar ħafillu lil missieru. ħafillu. U beda jitlob għalih. U kien sar Kristjan tassew u anka sar predikatur. U beda jipredika l-Vanġelu. Darba minnhom jara wara għaddew xi 20 sena jara lil missieru dieħel il-Knisja. Missieru jiġi jitolbu maħfra lil ibnu u dak il-ħin quddiem kulħadd missieru jgħidlu jien irid nagħti ħajti lil Kristu lilhom. Dak il-ħin quddiem il-Knisja jitan u jikbu flimkien. U ftakar fil-kelma tal-mulej fejn il-kelma tal-Alla tgħidlek anke jekk jabbandunawk ommok u missierek. Jiena ma nabbandunak qatt. Missieru wara għallu affarijiet li dan it-tifel teenager li kien telaq id-dar li kien les li ħajtu ma sema dik il-vuċi b'mod supernaturali tal-grazzja tal-Alla. Missieru għallu ibni, apparti li jiddispjaċini, imma għallu ħanejlek ma kontx taf. Għallu jien kif ittrattajt l-ommok, hekk missieri ittratta lill-ommi. U hekk kif jien ittrattajt lilek, hekk missieri kien ittratta lili. Il-ħażin qatt ma jiġi ġustifikat. Imma ħafna drabi fil-ħajja nies imweġġa iweġġaw in-nies. Għalhekk Kristu kien jaċċetta il-mara Madalena midimba prostituta.
Morru jgħidu lil Malta kollha li River of Love il-prostituti huma postom hawn. Morru jgħidu lid drogati kollha li River of Love postom huma hawn. Dawk kollha li huma reġettati li huma mtaqla li jħossuhom li Alla ma jridhomx. Ħanejdilkom f'isem Ġesu Kristu l-kelma qadisa tal-Alla. Jekk inti llum tisma' din il-kelma hija għalik il-mulej ħobbok xorta waħda u jrid jagħtik biddu ġdid u taqma ġdida. Halleluja. L-istorja ta' Maddalena ħadd ma jafha 100%. Imma l-istorja ta' Maddalena jekk tridu tarawh morru warawh hemm film. L-istorja ta' Maddalena aħna nafuha bħala il-prostituta u dak li Alla ħarġela Ġesu Kristu ħarġela dak ix-xjatan kollha minn ġo fija. Però ħafna ma jafux din l-istorja din il-mara kienet miżżewġa raġel li kien isawwatha u kien bata l-barra u trattar bin kelb. Sewwa, u mbagħad spiċċat iż-żewġiet, reġgħet iż-żewġiet u l-istess ir-raġel li kellha beda jġibilha l-irġiel biex imorru magħha. U spiċċat fix-xogħol ta' prostituzzjoni. Jiena imma meta l-weġa tal-qalb tiltaqa' mal-akbar maħbub. Ġesu Kristu. U jgħidlek mur, nubietek maħfura. Halleluja. Halleluja. Għalhekk kumbat tinħeles mix-xjaten? Għalhekk kumbat fiq mill-mart? U żgur. Għax l-ikbar ħaġa li l-bniedem jixtieq ikun jaf li Alla ħafillu d-nubietu. Alla ħafillek nubietek. U meta inti taf li inti maħfur, tista' tiġi timxi l-qudiem. Int maħfur. Alla l-għoli għallek int maħfur. Isma' fil-ktieb ta' Kolossin kapitlu 1. Kolossin kapitlu 1. Illum ukoll aħfer lilek innifsek. Aħfer lilek innifsek. Halleluja. Kapitlu 1. Vers 13 u 14. Ġesu li ħelisna mill-ħakma ta' dlam. Aħna konna maħkuma bid-dlam. Aħna l-Bibja tgħidlek Efesin kapitlu 5 vers 8 sa 11 tgħidlek aħna konna dlam. Immissa sirna dawl. U daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub li biha għandna l-fidwa. Il-maħfra tad-nubid. Aħna bih għandna l-fidwa u l-maħfra tad-nubid. Fil-ktib ta' Lut, f'da versi postijiet, imma speċjalment Lut 4, Lut 11, tgħidlek ejja nersqu b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja. Kif tista' tersaq qalbek qawwija lejn it-tron tal-grazzja? Meta inti taf li Alla mhux iktar iżommlok il-kont ta' dnubietek u li dnubietek huma maħfura għamilt x'għamilt, inti tista' tersaq lejh mhux iktar bħala li maħallef tiegħek imma bħala il-missier papa tiegħek. U mal-papa tiegħek li Alla li ma jabbandunak qatt, li ma jiġħdek qatt, li jaħfirlek dejjem. Hemm xi dnub li Alla xi darba jgħidlek le ma rridx naħfirulek dan. Ftakar meta l-għadu jiġi biex jikkundannak, l-Iskrittura tgħidlek f'Romani kapitlu 8 vers 1 tgħidlek għal dawk kollha li huma fi Kristu għalihom issa m'hemmx iktar kundanna. Għalik u għalija m'hemmx iktar kundanna. Kundanna tfisser ġi fis-sentenza ġiet maqtuha. Għal min jirriġetta l-Kristu jew is-sentenza hija maqtuha fis-sens sakemm ma tix ħajtu l-Kristu. Imma għalik li jiena u inti fi Kristu, aħna iva ħaniġu ġudikati, imma ġudikati mhux rigward jekk hux ħammorru ġenna u infern jekk inti ta' Kristu, rigward kemm inti kont lejali, kemm kont fidil u kont obbedjenti fis-sejħa tal-mulej li għandu għalik u believe it or not, kollha kemm aħna dak għandna sejħa, make sure li twettaq is-sejħa tiegħek tkun f'obbedjenza, tkun f'ordni, halleluja, u kun żgur li inti twettaq dak li Alla biex tagħmel biex tagħmel. Għax fuq dak ħad iġi ġudikat, mhux jekk jitfakx l-infern jew le, imma jekk intix tirċievi ċertu premijiet jew le fis-sema. Halleluja.
Imma illum il-mulej, number one, għat jgħidlek, kun maħfur u kun naf li inti maħfur. Mela la jina maħfur, xi fisser? Jina salvat. Kull min huwa maħfur minn dubitu huwa salvat. Għax jitfak l-infern. Id-nub. U jgħak id-nubek maħfur. Sejr il-ġenna. Mela inti salvat. Amen, jina u inti salvati. Amen. It-tini ħaġa hija di. Għalhekk inti issa jekk ma jkollokx revelazzjoni tal-maħfra tal-għalek, inti ħajkollok diffikulta taħfar il-ħadd ieħor. Ftakar li inti bniedem ma jaħfirx il-ħadd ieħor għax iħossu li huwa li ieħor naqsu jew l-oħra naqsitu u għandhom id-dejn miegħu. You owe me. Għaliex ma tagħmilx bħalma jagħmlu suppost jagħmlu l-Kristjani kollha. You owe me nothing. I forgive you everything. Ħalli ngħidlek għaliex. Kemm hawn minnkom tifhmuha payroll. X'għidu la bil-Malti payroll? Payroll. Xi ħadd ma tkun fuq il-payroll. Salarju. Il-paga. Kom minnkom taħdmu kumpanija u xi uffiċċju għandkom paga tirċievu payroll. Issa, jew inti ħadd il-ħadd ieħor fuq il-payroll tiegħek. Jew inkella inti ħadd poġġi l-ħadd ieħor releasjat u inti ħadd intefa' fuq il-payroll talla li ħalsek Alla għal ħażin li saqallek. Jekk xi ħadd weġġak għalhekk releasjhom u Alla jħallas lilek mhux bid-deni ma bil-barkiet, bil-promozzjonijiet. Għalhekk fil-ktib tas-Salmi 35 meta David talab Usam għall-dewwa tiegħu attira l-favur talla. Meta Job talab għal dawk li daru kontra tiegħu, x'għamillu Alla? Immultiplikalu lura dak kollu li għadu seraqlu. Ħanilkom aħwa, inti minn għalik li qed tistenna lil dak li għandu jtik, il dik li għandha tik. Sewwa, jew għax dik she owes me, għax dik irid empattiela. Taf x'tgħid inti? Inti tiżommhom fuq il-payroll tiegħek. U taf x'qed tagħmel? Qed tittaqqal bid-dnub tagħhom. Jiġifieri inti ħad tispiċċa tħallas int id-dnub tagħhom. Għalhekk id-dnubiet li jiġu magħfura, id-dnubiet li hum ta' taħfru, jiġu magħfura. Ma tridx ma noqgħod żomm id-dnubiet tiegħi. U jekk iżomm id-dnubiet tiegħi x'ħajġrilek? Tispiċċa tintilef int għax iżommejt id-dnub tiegħi int. Minflok ħfirtu il-min weġġek, il-min offendik, il-min naqsek, ħadd ispiċċa int bid-dnub tagħhom mela mhux bid-dnub tiegħek ħadd mill-infern bid-dnub tagħhom. Għalhekk Ġesu jgħidlek aħfrilna bħal ma naħfru. Mela jekk inti ma taħfirx. Taf x'inti tagħmel int? Dubittija jara, għajn għamlu mot, jina qabel, per eżempju, jina kont prostituta, jew prostitut, raġel. U il-mulej ħafil id-nubiti tal-passat. Imma batt id-nubit ta' Mario li għamilli, u jina issa seri mulej. Mela sena, għalla mux ħagġu dik għan nubit tal-prostituzzjoni, u bid-nubit li tinsom kontra Mario. Nice. Have fun. Għattifmuħa? Ftakar ukoll, meta aħna ngħidu Ġesu jgħidlek li anke kull meta titolbu, l-ewwel x'tagħmlu ma. Jekk għandek xi ħaġa kontra xi ħadd jew ħadd aħfrilhom, ħalli t-talb tiegħek jinstema'. Aħwa, ħafna mart huwa relatat man nuqqas ta' maħfra. Taf kemm naf nies jgħiduli, inkluż xi wħud jiġu River of Love, ma stajx norqod il-bira flaxija. Inħin kollu ninkwita, jew inkella r-rabja li qabbadni, jew inkella r-rabja li qabduni. Having fun? Alfi. Sanafti. Il-ġimgħa l-oħra jiena l-mulli qedtilkom x'għedtilkom il-mara. Il-mara qalt li hemm waħda so and so qalet xi ħaġa fuqek, qedtilla ma rridx inkun nafu laqqas inkun naf minhi. Tidnejlek għaliex? Because I love me. Tidnejlek għaliex? Ejn nagħmlu mod insir naf li di. Kif ħanħares li għamillu minn di? Ma jien ħajkolli noqgħod inġor it-toqol ta' din il-balala. Mhux vera, mhux inti ta'.
Inti m'intix balala. U di all right. U jina mtaqqal. Very nice. Trid sew li jek nifsek int. Tittej kontra tijaj. Go for it. Don't stop. Tejli ġej li. Tejli ġej. Ma rejċ inkun naf. Għax nispiċċa nittaqqalin. U nispiċċa nqgħod inġorri d-dub tiegħi. Le, qalbi tiegħi maħfur. Jina raħ il-rilisjat, ġorru kollu in. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Għalek ġejt maħfur. Aħfer. Bħal ma ħafellek il-mulej. Aħfer int. Għaxek ma taħfirx. Erġa di tabbada bidnu kollu li Alla ħafellek. Toqta dabban bidnu. Ek trid inti l-ħajja tiegħek. No. No, thank you. No, thank you. Jina rridnejx ħieles, rridnejx qalbi safja, ma rridx il-murrar jikber f'qalbi, għax xi darba believe it or not. Kollha kemm minnkom hawn preżenti, u dawk kollha jaraw il-YouTube, u anke mhux qed jaraw il-YouTube, kollha jrid jiffaċċjaw il-Alla. U jina inti, il-Bibja tgħidilna f'Mattew kapitlu 5. Imberkin dawk ta' qalbhom għax dawk jaraw Lut kapitlu 12 vers 14. Jekk qalbek ma tkun safja, ħadd ma jaraw iċ-ċella. Kontinju żomm bil-lanzita ta' tħabbix rasek. Ħadd ispiċċa l-ambaxxatur ta' River of Love fil-infern. You understand, my beloved? Live free. You are forgiven. Għalek mbagħad jgħidlek fi ktieb ta' Galatin kapitlu 5. Terġgħu xi tabbew u tejjowk bil-madma ta' skjavitu. Qabel kontu skjavi, issa gawdu lil missierkom bħala wolied. Halleluja. Halleluja! Grazzi Ġesu. Amen. Halleluja. Les li tgħix ħieles. Lejx meta xi ħadd jiġilek, tafx qaluli fuqek? Tgħidlix. Jekk ma qalux li jiena ħelu, gustuż, anointed, blessed, dawk l-affarijiet all right. Imma laqas ikun ma bżonn jgħiduli għax tiġi naf. Għax qal il-mulej. Amen. Tħalli lil ħadd tipoġġi toqgħol fuq ħajtek. Amen. Halleluja. Jekk inti dejtej li passer da kelli bżonn nisma' dal-messaġġ għalidek, kun onest. Thank you Jesus. Mela kulħadd jgħid warajja issa stess, jgħid it-talba warajja minn qalbek, jgħidlu missi qaddis. Nirringrazzjak tal-li jiena maħfur. Ma jimpurtax x'jgħidu l-emozzjonijiet. Ma jimpurtanix x'jgħid l-għadu. Ma jimpurtanix tgħid id-dinja. Li importani missier huwa dak li tgħid int. La jien maħfur minnek. Ma tagħmel l-ebda differenza x'jgħid ħadd ieħor fuqi. Laqqas ma tagħmel l-ebda differenza x'tajt il-kuxjenza fuqi. Jien maħfur minn dnubieti. U nirringrazzjak mulej li inti ħallejtni minn dan it-toqol, minn dan il-madmat u minn dan id-dejn li kelli miegħek inti ħfirtuli kollu. U ħsiltni bid-demm qaddis u glorious tiegħek. Mulej jiena wkoll naħfel lil min weġġani u jew żammejt f'qalbi xi mibeta, imrar, offense, nuqqas ta' maħfra, naħfrilhom issa stess. Għax ma rridx li l-għadu jżommni marbut mal-passat. Mulej inti għandek futur ta' tama u ta' barkit għalija. U minix ħan immissja l-futur li għandek għalija. F'isem Ġesu Kristu. Għalek nirrilisja u naħfer li l-kull min weġġani. Naħfer kolli li nifsi. Fejn jiena żbaljajt. Jien ukoll naħfer li nifsi mulej. Grazzi tal-li maħħabba kbira tiegħek. Naraf li Ġesu Kristu miet għad-nubiet kollha tiegħi tal-passat, tal-preżent u tal-futur.
Mulej għaddis grazzi ta' dem prezzjuż ta' Ġesu. Grazzi ta' salib li Ġesu mitalija fuqu. U grazzi tal-Ispiritu Santu. Illum niddikjara b'fommi u minn qalbi ngħid Ġesu inti s-Sid u inti s-Salvatur tiegħi. Illum jiena maħlul mid-dejn kollu li kelli mal-mulej. U millum il-qudiem jiena ċert li d-nubieti huma kollha maħfura. Grazzi mulej qaddis. Halleluja. Gloria l-mulej. Ajan umu bil-if qahwa. YouTube audience, God bless you. Narawkom il-paċi ma'kom. Narawkom is-sib li ġejja kalarit għall-udjenza tal-YouTube. God bless you.